konferma li l-istituzzjonijiet f'pajjiżna jaħdmu u ma jħarsu lejn wiċċ ħadd. Dan sostnih il-Prim Ministru Joseph Muscat meta tkellem mal-ġurnalisti wara li l-Forzi Armati ta' Malta waqfu l-jott tan-negozjant Jorgen Fenek milli ħalli pajjiżna fis-sigħat bikrin ta' dalgħodu u l-Pulizija arrestat lill-istess Fenek. Kawt bilan li ma jippreġudikax l-investigazzjonijiet, il-Prim Ministru Joseph Muscat qal. Illum naħseb kellna konferma oħra fis-sigħat li għaddew kif kellna konferma fil-ġranet u l-ġimgħat li għaddew li l-istituzzjonijiet ġewwa pajjiżna jaħdmu. Jaħdmu u ma jħarsu lejn wiċċ ħadd. Għal darb'oħra reġa' talab għal kawtela u qal kif fil-jum ta' tlieta kien hemm rapporti u stqarrijiet li setgħu ġibdu l-attenzjoni ta' persuni illi kellhom interess. Irrid ngħid li l-bieraħ kont imġiel li nagħmel stqarrija għax ma stajtx ma nagħmilx stqarrija imma li ma rapporti u stqarrijiet setgħu alertjaw persuni li kienu persuni ta' interess. U li kieku dalgħodu l-istituzzjonijiet ma għamlux li kellhom jagħmlu. U li l-bieraħ fil-għaxija stess kont infurmat u tajt istruzzjonijiet biex jiżdiedu bil-kbir ir-risorsi kieku dalgħodu qegħdin nitkellmu dwar persuna jew persuni ta' interess fl-investigazzjoni li setgħu ħarbu mill-pajjiż. Naħseb qed tippuntaw tkunu qegħdin tippuntaw subajkom lejja li b'xi mod jew ieħor tajt early warning biex persuna taħrab mill-pajjiż jew persuni jaħarbu mill-pajjiż. Il-Prim Ministru tenna li għandu xi jgħid iżda se jżomm il-prudenza. Hemm bżonn il-prudenza mhux għax m'għandix xi ngħid. Jien ili sentejn inżomm ġo fija biex ma ngħid ċertu affarijiet u nistenna l-ħin u l-mument fil-ħin opportun li ngħidhom dawk l-affarijiet. Ħanneħħi żrar kollu li għandi fiż-żarbun biex inkun nista' ngħid dak li naħseb u l-mistoqsijiet li rrid biex inwieġeb. Ma naf ukoll li bħala Prim Ministru u mħabba dak li għamlu sfortunatament Prim Ministri oħra qabli, kull kelma li nista' ngħid illum mhux ħadd intuża biex jingħalaq dan il-każ b'suċċess, imma tintuża biex dan il-każ ma jingħalaqx. Il-Prim Ministru fakkar li għad m'għandux rapport mill-investigaturi biex jirakkomanda maħfra presidenzjali. Iżda huwa għamel pass bla preċedent illi firma ittra illi kemm il-darba jkun hemm biżżejjed provi u jkunu korraborati fil-qorti u jirakkomanda l-proklama lil persuna illi b'evidenza twassal għal mandant tal-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Il-Prim Ministru spjega li sal-moment li kienet jitkellem ma kellux indikazzjoni li kien hemm politiċi involuti fil-każ, filwaqt li qal li dejjem ħa id-deċiżjonijiet li jkun hemm bżonn. Irrid nistenna il-proċess, kif diġà il-proċess għaddej, jien ċert li jkun hemm il-konklużjonijiet li hemm bżonn li jkun hemm. Jien jekk qed timplika jekk Keith Kembri jew Konrad Mizzi għandhom x'jaqsmu mad-delitt, l-informazzjoni li għandi jien sallum il-ġurnata li m'għandhomx x'jaqsmu. Dr. Muscat temm jenfasizza li d-deċiżjonijiet f'dan il-mument jaħodhom waħdu b'responsabbiltà sħiħa. F'dal pajjiż kellna id-delitti ta' Keringrek, ta' Raymond Caruana, kulħadd iparla u ħadd m'għamel xejn. Jien tkellimt darba qatt kwiet u kalla jrid inkunu għalaqna dan il-każ li huwa l-ikbar wieħed fl-istorja ta' pajjiżna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.